Nar il-din it-tfajla maħna, tfajla li rrit najt mill-ewel li għanda 29 sena, x-meta tara, ma tindunax li għanda daqsek. Zmin, tfajla li l-arus taħħaqjat il-ħabs, tixtieq li tiżewweġ u jixtieq jiżewweġa, imma mhux qed iħalluhom. Ejja nibdew daqsxejn l-istorja. L-ewwel qed inti ilek issa mhux ħażin tox. Kif bdiet? L-ewwel il-ħabs inti qbadt miegħu l-ewwel darba? Eżatt, jiena qbadt miegħu meta kien qed diġà l-ħabs, qult għajna dak kien qed jani Facebook. Kien qed jaq Facebook. Qed jani Facebook minn ġewwa l-ħabs. Minn ġewwa l-ħabs, eh. Ġie niftakar kellu ritrattin għall-bidu ma realizzajt għax qas kien qed taddili minn rasi li ġol l-ħabs jista' jkollok mobile, kellu ritratti anke tidher il-bib taċ-ċella minn wara. U jien bqajt mandunajt. Jiġifieri għalek biex siru friends u tibdew tiskellmu. Però ma qallekx li għad il-ħabs. Le, għall-bidu ma qalliex u jien ma realizzajt għax kifex ma taddilix minn rasi. Mbagħad. U niftakar wara xi ġimgħa kien qal li isma' qal li aħna għandna problema ta'. Tlu xi problema għandna jiena. Għaliex jien qiegħed il-ħabs. U x'naqas hemm intu għatlu qiegħed il-ħabs qed lu tkellimni bil-mobile. Niftakar kelli niżilha li veri qed il-ħabs għax dak ikollna niltaqgħu. Tajjeb ngħidu li mbagħad naturalment qabduh ġifi dak is-sgur. Le, mela da wara ftit qabduh ħakas tik. Da ilu li żmien ilu ġifieri. Illu xi sena u nofs qed ngħidu da. Ekku, ekku. U mbagħad qalek tiġi tarani l-ħabs? Eżatt, kien saqsien realisma qal inti tiġi tarani l-ħabs. Tlu niġi jiena tlu għalfejle. Imma inti kont tafu qabel meta kont tużar. Da żgur konna għadna żgħar. U kont iffansjaħ dak iż-żmien? Kont niffansjaħ, imma bħala bniedem kien jimbuttani għax kien naqis aħna ngħid il-verità. Qabel kien differenti ħafna milli hu llum. Kien żisu kies. Ejwa, kif ħafna. Da tnejdu 6 snin ilu. Allura jisni qatt ma kelli interess. U llum jiġifieri qed tara inbidel jew inbidel jew qed tara inbidel għax tinna. Inbidel għax inbidel. Vera mbidel. Vera mbidel. Il-mod kif jidher, kif jitkellem, kif jirreaġixxi kollu xu. Kważi kważi spiċċa jgħallem li llum. Daqshekk jiġifieri qed tara inbidel. U iddeċidejtu flimkien immaġina li tiżżewġu. Sewwa. Mhux hekk? Mela, xi sena u sena ilu jisu. U bdejtu taħdmu biex tiżżewġu. Biex niżżewġu, x'taqna niżżewġu. Okej. Issa għandna mlu ħaġa, tiżżewġu xit, tiżżewġ ġol ħabs inti. Għalbidu tlabna biex nitolbu permess biex joħroġ taħt skorta u niżżewġu l-belt sewwa. Ok, u tagħmlu xi parti jew hekk ridtu. Le, aħna ridna niżżewġu, jien rid inkun il-mara. Ċerimonja? Le, ċerimonja, le, ma ridx ċerimonji. Xejn jien rid inkun il-mara tiegħu u rid ikun ir-raġel tiegħi sewwa. Bla partis, bla xejn. Nofsija kollox din. Eżatt. U mbagħad ma ċċettawx. Ma ċċettawx u kien saqsihom jekk nistgħux niżżewġu ġewwa l-ħabs. U sorta rrifjutaw. L-istess jiġu hemmhekk jibqa'. Eżatt. Ħa naraw daqsxejn x'qal l-avukat, l-avukat tiegħek, ħa naraw daqsxejn. Dina hija l-boyfriend tagħha li qed jiskonta piena. Fil-fiċalità korrettiva ta' kordin jixtiequ li jiżewġu, ilhom jippruvaw jiżewġu għal dal aħħar xhur u bażikament li jinvolvi hu li l-boyfriend tagħha press li qiegħed fil-faċilità li jingħata permess joħroġ taħt skorta mill-ħabs biex imur ir-reġistru fil-Belt Valletta fej il-faċilità tmur bit-trasport diversi drabi kull jum minħabba l-qorti u dana għal ftit minuti litteralment jiffirma il-dokumentazzjoni neċessarja biex ikun jista' jsir iż-żwieġ ċivili tagħhom. Minkejja li din hija xi ħaġa daqshekk trivjali, ma natax permess, raġuni għaliex ma natax permess minkejja li jiena ktib lid-direttur tal-ħabs għal diversi drabi. Ma natax, biex dajt waslu sal-belt u jiżewweġ u jerġa' jitħollura nofsija wara. X'inhi l-problema? Ma assolutament ma nistax nifhem. Ħlief li hi problema ta' attitudni. Mela, imbagħad inti mortant dan avukat, ħadtu passi. Eżatt, jien rid immur nara nitkellem ma' avukat biex nara x'inhuma drittijiet tagħna u l-avukat qal li biex nikbulu karta sewwa. Din ġiet injorata, tajt ċans xarejn jiena u rġajt mort inkellem l-avukat. U għalli biex niftħu protest ġudizzjarju. U hekk għamilna. L-għada li ftaħni ħda, niżluh qafluh f'Division 6, għamel tliet tiegħi hemmhekk u tliet tilieli bla saqqu.
bla fan fl-oli u għawissu, bla toilet, bazzikament tal-xejn. Jien kif rajt ekker ġajt mort ninkellem l-avukat għax ta' fejna fjena ma ksirniex il-liġi, ma kellux għalfejni, qafel, u niftakar kien kiteb ittra lill-ministru. Mort biha l-ministeru u l-għadha ħarġuh sewwa minn Division 6. Tajb ngħidu Division 6 ikun solitary confinement, waħdu joħorġuh sija biss. Sija biss f'ġurnata. Ġurnata. Ma assistaj ċemplu. Qed insemmiha ta' fali, għax meta l-professur għad Soppardi ħareġ kontrija di Andrew għad Soppardi, qalu le m'għandix, le mhux vera hemm. Hija kontra drittijiet fundamentali ngħid jiena, imma insomma. Però issir, saret fuq il-boyfriend tiegħek u ssir. Xi nħarġu waħda u jiena l-għada mort nitfalu l-ħwejjeġ normali u litri li nitfalu kull ġimgħa. U laqgħuni żewġ uffiċjali mal-gejt u qalu li inti ma tistax tidħol il-ħabs. Saqsejtu. Ġifieri waqfuk milli taraħ ukoll? Waqfuni anke milli sempliċement nitfalu l-flus da. Milli naħsilu l-ħwejjeġ, ma nistax niġbor il-ħwejjeġ tiegħu dajjen, ma nistax nitfalu l-ħwejjeġ. Ġifieri kemm għalek ma taraħ inti? Jiena naqlaq klettur ma narah. Ma tistax taraħ. Ma nistax narah. Ġifieri mhux biss qed iżommuk milli tiżewweġ, issa qed iżommuk milli taraħ. Ħa saqsielek, qabdu b'xi ħaġa, irridu jagħmlulek strip search u ma ċċettaj. Jiena strip search kemm il-darba kelli qatt ma rifjutajta. L-arus tiegħi qatt ma qabduh bid-drogi, għax jekk priġunier inqabad bid-drogi jkollu 6 xhur visti minn wara ħġieġa. Jien laqas dawk m'għandi. Jien hini tliet xhur ma naraħ. Timmissjaħ? Nimissjaħ ħafna. Apparti minn hekk ninkwita ħafna lih. Seżempju fit-2 Ottubru kellu l-birthday. Jien laqas kard ma stajt nidmur nitfalu. Imnalla kienu l-priġunieri sħabu jasra minn hawn nixtieq nirringrazzjahom għamlulu naqa kejk, għamlulu parti żgħir, biskors jnessu. Ma jien xorta ninkwita lieħu. Iżan li se jgħidu, żgur hekk qed jgħidu ġifieri, qed jgħidu s-saddiet fajla bħalek, forsi ma jafux in-nies li inti għandek ħafna ċertifikati ta' fl-iskola għandek ġob tajjeb u kollox, jirrispettawk ta' xogħol kemm jafu li qed toħroġ, xorta jridu ringrazzjahom li ta' xogħol minn hawn tiegħek. U x'inti tagħmel madam, ma dan fihem tant irġiel u qed irħabsib. Ħa ngħidlek, din mistoqsija jsaqsieli jew stess għax ma jkunx irid jemmen ma Pep fejn tidħol imħabba di laħajt so ċertifikati. Laħan ħajqogħdu jċċekkjaw il-kondotta. L-imħabba mhu ħassaqsi tal-xejn. X'inhu? L-imħabba la ħassaqsi tal-kondotta, la ħassaqsi ċertifikati. Xejn da. Jiena inħobbu u jħobni lura. M'għandix xejn. Imma tiġi kien hemm moment meta taqabel kont hemm xi ħadd joħroġ ma' xi ħadd fil-ħabs. Kont ara daqshemm dak. Iva, u kont ngħid speċi kif jaslu jħobbu xi ħadd bil-kemm jarawh. Illum illum nista' nifhimhom. U minħabba anke nqataw il-vesti, inti laqas għandkom relazzjoni intima bejnietkom, qatt ma kellkom. Le, laqas qatt. U dik għadha affettwak xiex. Lili personali li ħa ngħidlek li ħaġa meta tkun tħobbil xi ħadd. L-imħabba parti minnha huwa s-sagrifiċċju sewwa. U parti minn hekk. Jien personali joġbitni, għax aħna għandna ċans li nsiru nafu sew il xulxin bit-tajjeb u l-ħażin sitwazzjonijiet naħseb li kraħ sitwazzjonijiet li sta jkollna bħalissa fir-relazzjoni tagħna. U nħoss li kellna dak iċ-ċans li nsiru nafu l-xulxin iktar. Ok, l-avukat se jgħid illum se jiftaħ kawża kostituzzjonali għax di hija antikostituzzjonali li ma tħallix persuni jiżewġu ara sejdilna. Il-ħabs ma jistawx iwafquh milli jiżewweġ. Fil-fatt huma mhumiex iwafquh milli jiżewweġ, però mhux iħalluh joħroġ biex ikun jista' jagħmilha. Il-problema hi li assolutament ma nistgħux nifhmu għaliex. Jela jiena ktibt il-Ministru responsabbli fejn jagħtlu b'dak li qiegħed jiġri biex nagħmlu edott minn dan l-aġir. Risposta ma rċevejtx. Jiena derli li fit 2019 dana l-atteġġament minnaħa tad-direttur tal-ħabs huwa assolutament kundannabli u mhux u unwarranted. Risposta ma ngħatajx. Però rrid ngħid li kif appena ktibt lill-Ministru, bosta mis-sanzjonijiet li d-direttur tal-ħabs kien qiegħed jimplimenta waqqafhom. Jiġifieri ma ħallihx fid-division tal-Kastik, ma reġax għamlu arwien qudiem immejt soħra jew ġoċċella, però żamlu milli jiżewweġ u żamm ukoll illi ma jiltaqax ma' tfajla tiegħu. Jekk is-sitwazzjoni ħadd tibqa' hekk,
Jina jkolli niftaħ kawża kostituzzjonali, nitlob interim measure minħabba daw il-preġudizzji. U wkoll biħsiebni nafza organizzazzjonijiet internazzjonali li solitament jaraw il-monitoring ta' dak li jsir faċilitajiet ta' detenzjoni. Tajjeb. Jiena nixtieq ngħid minn hawn ukoll li ma nixtieqx insemmi l-ħażin biss. Jiena minn hawn pubblikament id-direttur ngħidlu proset għax minn DGU dixxiplina daħlet iktar. Tidħol hemmhekk. Tidħol hemm xhur vista kont nara l-ħabsin min ibajjat min jaħdem. Qed jaħdmu, tieħu pjaċir tarhom hekk dawn in-nies milli joqogħdu hemmhekk. Ma jagħmlu xejn sewwa. Jiġifieri l-ġitti tissemmih id-droga naqset kważi inqatat għal kollox hemm ġew. Fil-fatt jiena wkoll jiġifieri għalkemm nikkritika dil-ħaġa bl-ikrah, però ngħidha din ukoll irridu nkunu fair. Saret l-ewwel darba fl-istorja serġ u ħadd mar-riżulta li kienet hija xi ħaġa kbira. Però dik ma tiġġustifikax li intom li mhux ħallukom tiż-żewġu u li ilek teċċur ma tara. Żgur aħna personalment. Se tagħmel ħalli rridu nkomplu. Aħna jien ħankompli niġġieli ta' drittijiet tagħna, sa fejna fina billi jiena nħobb priġunier u priġunier ħobni lura b'daqshekk jiena m'iniex nikser il-liġi meta m'hemmx il-ħażin. Aħna bħal ma nagħmlu dejjem se nibqgħu nifollowjaw l-istorja u nkunu miegħek fil-ġlieda ġusta li qed tagħmel. Grazzi ħafna. Grazzi. Ħanifqu niġu lura mill-ewwel live se jkun hawn il-fader, Fader Muscat, illi qajjem ħafna kontroversja, aħna għandna ħafna x'insaqsu, ħafna x'niddiskutu miegħu, ħafna fajt li ma naqblux miegħu, ibqa' m'hemm, kulhom ma komin hawn fi tiegħu.